Il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela wieħed li l-Gvern se jibqa' jieħu deċiżjonijiet ta' prinċipju, ambizzjużi u mingħajr tkaxkir ta' saqaj. Waqt l-intervista mal-ġurnalista One News Stefan Bajada fuq One Radio, il-Prim Ministru qal li kien dan il-mod kif jaħdem dan il-Gvern illi wassal għad tkabbir ekonomiku qawwi li qed jesperjenza l-pajjiż u għall-iktar ta' baxxa ta' qatt. Tgħidli raġuni kruċjali jew primarja għaliex kellna dak ir-riżultat b'saħħtu. It-teħid ta' deċiżjonijiet li iva naħsbuhom sew l-affarijiet imma mbagħad mhux nittitubaw meta niġu għad-deċiżjoni jew saħansitra ma neħduhiex deċiżjoni. Imma naħsbu sew l-affarijiet, nippjanaw sew l-affarijiet imma d-deċiżjoni noħduha. Il-Prim Ministru qal li dawn in-numri pożittivi il-Gvern qed jitrasformhom fi kwalità ta' ħajja aħjar għan-nies. Fiex jitrasformaw ruħhom mbagħad għan-nies fil-ħajja tagħhom ta' kuljum. Fil-ħolqien ta' kwalità ta' ħajja aħjar. Fil-ħolqien ta' aktar karrieri ta' kwalità, fil-ħolqien ta' pagi ta' livell aħjar, ta' salarji ta' livell aħjar. Rajna wkoll il-qatt f'pajjiżna f'livell baxx rekord. Il-Prim Ministru ddeskriva l-għajnuna li qed jagħti l-Gvern fejn jitlu l-isfidi tal-prezzijiet tal-enerġija bħala aqwa mill-wage supplement li l-Gvern tal-innies waqt l-imxija. Fakkar li f'pajjiżi oħra sfortunatament il-pis qed jinxteħed fuq in-nies. Il-Gvern Malti min-naħa tiegħu se jibqa' jaħdem biex kemm jista' jkun jibqa' jilqa' għal dawn l-effetti biex ma jbatux in-nies. Li kieku fil-mument kruċjali meta bdiet il-gwerra bejn l-Ukrajna u r-Russja, ħadna deċiżjoni kif ħadu pajjiżi oħra li suq isuq u li allura il-prezz tal-enerġija, żieda massiva fil-prezz tal-enerġija u l-fuels jerfgħu għan-nies, hemmhekk ukoll kieku llum maħniex qed nitkellmu dwar dan numri inkoraġġanti. Għaliex ir-realtà li kieku xħetna l-pis fuq in-nies kif sfortunatament qed jiġri f'pajjiżi oħrajn, għax gvernijiet oħrajn m'għandhomx għażla perswas li m'hemm ebda gvern li jixtieq jixħet il-piżijiet fuq in-nies imma ċirkostanzi finanzjarji probabbilment jeħduhom lejn dik id-direzzjoni. Il-Prim Ministru qal li minn dak li qed jisma' fil-bosta laqat li qed ikollu mal-pubbliku u ma' organizzazzjonijiet, in-nies qed japprezzaw li rnexxielu jkollna sajf ta' normalità. Qed japprezzaw ukoll il-miżuri li qed jieħu l-Gvern f'dawn iċ-ċirkustanzi ta' sfidi internazzjonali biex jgħin lill-familji. Il-Prim Ministru qal li huwa sodisfatt u mimli bil-kuraġġ bl-irkupru qawwi tal-ekonomija wara l-pandemija. F'dan l-ambitu, il-Gvern kellu programm ambizzjuż li ta' riżultati pożittivi. Fl-aħħar 6 xhur kellna tkabbir ekonomiku ta' 8.5% meta l-aqwa tbassir dak tal-Kummissjoni Ewropea kien ta' 5%. Din kienet l-aktar rata għolja ta' tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea kollha kemm hi, tkabbir li seħħ f'kull settur tal-ekonomija. U tkellem mod partikolari dwar ir-riżultati inkoraġġanti ħafna tat-turiżmu u esprima ottimiżmu dwar il-futur f'dan il-qasam. Fakkar li aktar minn sen ilu, meta ħarġet id-deċiżjoni tal-FATF, l-oppożizzjoni kienet beżdet li setturi essenzjali tal-ekonomija kienu se josfru minn pajjiżna, minflok dawn komplew jikbru u jissaħħu bis-saħħa tad-deċiżjonijiet tal-Gvern. Fil-frattemp, kumpaniji barranin oħrajn qed jibqgħu juru interess u dan jimlina b'kuraġġ. Il-Prim Ministru semma deċiżjoni li ħal-Kabinett din il-ġimgħa dwar il-kunċett ta' startup visas. L-idea warajh li jiġu attirati lejn pajjiżna żgħażagħ li jkollhom ħolma li jibdew negozju ġdid. F'pajjiżna diġà jingħataw diversi inċentivi għall-startups iżda b'dan il-kunċett ġdid se nkunu qed nattiraw lejn Malta aktar żgħażagħ. Il-benefiċċji ta' dan se jkunu aktar tkabbir fl-ekonomija u kwalità ta' ħajja aħjar għal kull min jgħix f'pajjiżna. Robert Abela qal ukoll il-Gvern se jibqa' jaħdem fuq il-ħolqien mhux biss tax-xogħol imma ta' aktar karrieri ta' kwalità. Malta trid tkun fuq quddiem ukoll biex ikollha l-vantaġġ kompetittiv biex tattira impriżi ġodda, inklużi dawk li jridu jirrelokaw jew jespandu minn pajjiżi oħrajn. U għamilha ċara li se jibqa' jiltaqa' man-nies biex iħoss il-polz tal-poplu biex jisma' dak li għandhom x'jgħidu dwar fejn il-Gvern sejjer tajjeb u fejn jista' jmur aħjar. Filwaqt li saħaq li dan il-Gvern ma jkunx qrib in-nies biss meta tkun ġejja l-elezzjoni, wieħed li dak li qed jisma' mingħand in-nies se jissarraf f'aktar miżuri għal ġid komuni, inkluż fil-baġit li ġej.